Ma biex il-Kommissjoni taċċetta il-reġistrazzjoni tal-Partit Laburista li issa għadda żmien. Intom se jkollkom tresqu emenda fil-liġi. Ma naħsibx li hemm bżonn li titressa emenda fil-liġi. Il-Kommissjoni għamel li pjaċir ċattaqili. Semma jkun hemm legal notice li permezz tagħha ikun hemm mhux emenda. Teknikament il-Partit Laburista ma jeżistix. Il-Partit Laburista jeżisti statutorjament. On paper. Kif jeżista fuq dawn l-aħħar 20 ta' snin illum il-ġurnata il-Partit Laburista ftit tal-ġimgħat oħra ħajkonna il-konferenza ġenerali illi permezz tagħha ser ngħaddu l-emendi biex il-Partit Laburista jiġi konformi mal-liġi tal-finanzjament tal-partit. Kellkom 6 xhur. Għaliex aħna nagħmlu konferenza ġenerali meta itina l-istatut. Meta tara partit li anki fir-reġistrazzjoni tiegħu stess ta' liġi li jagħmelu stess kaxkar saqajh b'dan mod, tibda tajt imma allura dawna fuq affarijiet oħra. U lex kaxkar saqajh. Kaxkar saqajh. L-unika partit mhux reġistrat. Kemm ilha li għaddiet il-liġi? Kemm ilha li għaddiet? Kemm Couple of months. Issa ħalliha, qed nistenna nara, m'hemmx tagħmel.